L-iskala allarmanti ta' erq li qed jinfirex mill-Partit Nazzjonalista dwar it-Thermal Treatment Facility proposta fil-Matab waslet lill-entità governattiva Wasteserv biex tiftaħ każ quddiem il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika. L-investiment ta' €9 biljun fil-proġett EcoHive u maħsub biex ikompli jmexxi lil Malta lejn ekonomija ċirkolari u bekk ma jibqax jiddependi fuq il-miżbliet li jħolqu impatt negattiv ikbar iżda jidher li l-Oppożizzjoni trid tkompli tfixkel dan l-iżvilupp kruċjali fil-pajjiż. Fistqarrija mill-Wasteserv ingħad li l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Peter Agius u d-deputat tal-Oppożizzjoni Claudette Buttigieg qed ibeżżgħu bil-qerq tagħhom flok ikkonsultaw id-dokumenti disponibbli biex id-diskors tagħhom ikun ibbażat fuq l-evidenza. B'mod falz dawn iddikjaraw li l-faċilitajiet ġodda tal-Wasteserv se jkollhom impatt negattiv fuq il-ħajja ta' eluf ta' nies fuq medda ta' 6 kilometri. Fid-dikjarazzjonijiet forozz tagħhom iż-żewġ rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista iddeskrivew il-faċilità u l-kumpless EcoHive fost l-oħrajn bħala fabbrika tal-kanċer u saħansitra allegaw li ma sarux l-istudji meħtieġa. Dan anke kif fakret il-Wasteserv li l-istudji professjonali relatati mhux biss huma diġà pubbliċi, iżda wkoll juru kif se jitnaqqas l-impatt ambjentali permezz tal-faċilitajiet li qed issir investiment fihom. L-impjanti li se jsiru ħankunu qegħdin intejbu l-kwalità tal-ħajja, ħankunu intejbu l-kwalità tal-arja u dan mhix qed tgħidu l-Wasteserv imma dan jgħiduh esperti indipendenti. Sa issa tlestew żewġ EIAs, studji dettaljati ħafna li ħafna minnhom isiru minn esperti barranin illi kkonfermaw li kemm l-impjant Waste to Energy kif anke l-Organic Processing Plant se jwasslu għal titjib komplessiv. Bħalissa għaddej ukoll l-EIA fuq it-Thermal Treatment Facility u dan diġà mingħajr ebda ekwivoku anke fis-sommarju tekniku tiegħu qed jgħid iswed fuq l-abjad li fejn tidħol il-kwalità tal-arja ma ħajkun hawn l-ebda impatt negattiv fuq il-ħajja tan-nies. L-entità governattiva qalet li għalkemm normalment ma tirreaġixxix għal diskorsi politiċi, ma setax tibqa' kwita quddiem dak li qed jingħad u referit il-kwistjoni lill-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika, il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi, għall-attenzjoni tiegħu. Il-Wasteserv tennit li issa tilqa' kull skrutinju anke biex jieqaf it-tixrid tal-miżinformazzjoni għax ir-residenti u l-pubbliku ġenerali li jixirqilhom il-fatti mhux min ibeżżagħhom.